Għall-10 sena konsekuttiva pajjiżna se jiċċelebra bosta attivitajiet il-Ġimgħa Ewropea tal-Isport bit-tema Be Active. Dal-avveniment se jkun immarkat minn Sport Malta bejn it-23 u 30 ta' Settembru. F'din il-ġimgħa ta' attivitajiet Malta tissieħeb ma' 40 pajjiż ieħor bilha li tippromovi stil ta' ħajja aktar attiva lil miljuni ta' persuni kemm fl-Ewropa u wkoll f'pajjiżi lilin. Il-Ġimgħa Ewropea tal-Isport ta' din is-sena qed tippromovi l-valuri tal-Unjoni Ewropea u l-valuri tal-logħob Olimpiku u Paralimpiku ta' Pariġi. Fil-fatt l-ambaxxaturi ta' din is-sena għall-isport f'Malta huma ħadd ħlief iż-żewġ atleti olimpiċi li rappreżentaw lil pajjiżna f'Pariġi Gianluca Ketkuti u Katrina Esposito. L-tnejn appellaw lil kulħadd mill-kbir saż-żgħir biex jipparteċipaw f'din il-festa sportiva. Opportunità fejn l-isports kollu mhux inti titmur imma qiegħed lesta lik. Nistiden il-pubbliku kollu jattendi ħalli esperjenza ġiet fiżżer ukoll ħajja attiva għal min ma jkunx familjari u min jaf forsi jisplora xi sport li jgħid dan jgħottalija. I really hope that people come out of their homes and come out of their comfort zone and come down for this week of sport and try something new. It's a great week and a great opportunity for them to see and to try different sports and maybe get encouraged to try something themselves. Fl-edizzjoni ta' din is-sena ġie rikonoxxut ukoll Jake Vella, l-atleta kuraġġuż li ħalla din id-dinja ftit ilu fl-età ta' 15-il sena. Huwa kien ukoll l-ambaxxatur tal-isport. Waqt il-konferenza li fiha ġiet imnedija din il-ġimgħa, il-Ministru responsabbli Clifton Grima ppreżenta dan ir-rikonoxximent lil missieru Josie. Hawnhekk ingħataw id-dettalji tal-attivitajiet li se jsiru bis-sehem tal-iskejjel u l-pubbliku u bil-parteċipazzjoni ta' assoċjazzjonijiet waqdiet sportivi f'20 dixxilpina sportiva. L-avveniment nazzjonali se jsir il-ħadd 22 ta' Settembru fil-kumpless sportiv tal-Marsa. Matul din il-ġimgħa se tintuża l-binja ġdida fil-kumpless sportiv tal-Marsa, inkluż faċilitajiet fuq livell internazzjonali għal ġinnastika. Il-Be Active Night din is-sena se ssir fit-28 ta' Settembru fil-kumpless sportiv tal-Kottonera, filwaqt li passin oħrajn se jsir ukoll jum tal-isport fl-iskejjel. Il-Ministru Grima enfasizza l-importanza tal-isport u l-attività fiżika regolari. U għedin nagħtu l-opportunità fid-diversi faċilitajiet ta' Sport Malta iżda mhux biss anke kollaborazzjoni ma' diversi konsilli lokali illi permezz tagħha din nagħtu l-opportunità lill-popolazzjoni in ġenerali sabiex tipprova sport jew ieħor. Sabiex ngħinu fil-mentalità li l-isport għandu jkun parti mill-ħajja tagħna ta' kuljum.